aktar minn 6,000 euro fix-xahar. Daqshekk qed idaħħal l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna 6,000 euro fix-xahar għal kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali, paga miżjuda li Scicluna allegatament ta' lilu nnifsu. Fil-fatt, is-sit The Shift News il-ħamis filgħaxija żvera li ftit ta' xhur qabel ma rriżenja mill-Parlament, il-Ministru tal-Finanzi ta' żieda ta' 11,000 euro lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali biex ittundjalu l-paga annwali minn 98,000 għal 100,000 euro. U kombinazzjoni 100,000 euro hija wkoll il-paga li kien jaqla f'sena l-eks Ministru meta kien għadu membru parlamentari Ewropew. Dan ikkonfermah hu stess f'Awwissu li għadda fil-qorti meta kienet jixhed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-eks Ministru stqar li hu kien ħalla ġob ta' 100,000 euro fis-sena fi Brussell biex daħal fil-Parlament Malti u ma kienx se jirriżenja kif ġiepu laħaq għal xi ħaġa li ma kellux tort fiha, preferenza għall-iskandlu tal-Panama Papers. Is-sena li għaddiet il-Ministru Scicluna kien diġà tefa' jnejh fuq il-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali anke għax kien jaf li kien wasal iż-żmien biex jitlaq is-siġġu tiegħu fil-Parlament biex jagħmel spazju għal persuni oħra li ried il-Prim Ministru Robert Abela. L-ex-Gvernatur Mario Vella kien ilu fil-kariga mill-2016, iżda fl-aħħar xhur li kien fit-tmum tal-Bank Ċentrali, il-Ministru Scicluna derlu li kellu jżidlu l-paga b'aktar minn 12% mill-lum għal-għada biex din tela tal-100,000 euro. Issa fil-kariga ta' Gvernatur hemm propju l-eks Ministru Edward Scicluna bl-istess dħul li kellu fi Brussell, paga ta' 100,000 euro li jfisser madwar 1,400 euro fil-ġimgħa jew 6,000 fix-xahar.